x'kien lan ta' local plans għalfej għamilnihom? U l-ekonomija bdiet tinbidel mod drastiku. Eżatt, nies jgħixu fl-istalel, iż-żum jana oħra farfet il-lejlejn. Kulħadd għaddej għal rieħu tittaqbad il-karozza tmur x'imkien ieħor. This is not sustainable u this is mod kif ngħixu. Aħna x'nitalmu l-università biex dak li jkun qed tagħmlu 6 snin meta tagħmlu dal-porkeriji. Jien llum ħanwaqqa nagħlaq it-triq nitfal krejn fin-nofs, lest jien u jibda taħdejja. Oħra barra. U sena oħra ċensurajna jidirli 4 periti. Erġa' bro. Kelli moħħi mifquħad nijat nerġa' prova nġibulu fl-iskutella. Ġifieri Tajt iċ-ċensurajtu skomunikajtu ħatulhom il-warrant. periti għażżenin u ma jmorrux on site. It's such a mindfuck. That fucking document is the Father Christmas of the construction industry. Huwa guidance ta' kif għandek tiddiżinja. Sawa. Dik ġeġa waħda hija naqra insulting. Għalmena ma' sessin l-Università jistudja l-arkitettura, ħanibdew minn hemm.